Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal-programm Flusek. Iż-żewġ mistiedna tagħna llum huma Joe Rodgers u Mark Vella. Ser nibdew l-parti tal-programm billi nitkellmu ma' Joe Rodgers fuq is-suġġett ta' trade finance, fit-tieni parti mbagħad ser nitkellmu ma' Mark Vella biex naraw ftit l-andament tas-swieq lokali u internazzjonali. Mark, Joe, nsemmilkom nilqakom għall-programm. Joe, kif għadt fl-introduzzjoni tiegħi ħanibdew bis-suġġett pjuttost tekniku llum ta' trade finance. U għas-semmija tagħna li qed jisimgħuna hemm barra forsi min ma jafx eżatt x'inhu trade finance jitratta ma' pagamenti internazzjonali. Biex imorru l-ewwel mistoqsija, x'inhuma l-metodi prinċipali ta' pagamenti li għandhom x'jaqsmu ma' trade finance, forsi telabora ftit? L-ewwel qed nirringrazzjak tal-istudina, nsallim tal-ispettaturi kollha. Kif għattint, il-suġġett huwa daqsxejn kompless, però ħanipprova nevita il-banking jargon u ħanuża layman's language. Bażikament l-erba' trade payment terms li għandna huma l-open account, għandek advance payment, documentary collection u għandek documentary credits. Issa, dawn x'inhuma? Nibdew wieħed. Għandek l-open account fejn għandek il-supplier jixxipja l-goods u jippretendi li l-buyer malli jirċievi x-xogħol iħallas skont il-commercial contract li jkun hemm. Ovvjament biex il-buyer, l-importer ikun jirtira x-xogħol mid-dwana jkollu bżonn id-dokumenti. F'dan il-każ fl-open account is-supplier jixxipja jgħaddi d-dokumenti direttament lill-buyer biex ikun jista' jirtira x-xogħol mid-dwana. Hemmhekk ovvjament ir-riskju qed jieħdu kollu s-supplier. L-oppost tagħha għandek l-advance payment. L-advance payment x'inhu bażikament fejn il-buyer, l-importatur, qed jibgħat il-flus minn qabel ma jirċievi x-xogħol. Hemmhekk f'dak il-każ il-buyer qed jieħu r-riskju kollha fuq. Mbagħad għandek xi ħaġa between, għax fil-ħajja mhux kollox iswed jew kollox abjad, jista' jkollok xi ħaġa griża. Hemmhekk hemm dak il-pagament li nsejħulu documentary collection fejn hemmhekk flok bħalma jagħmel fl-open account is-supplier jgħaddi d-dokumenti direttament lill-importer biex kun jista' jirtira x-xogħol. Hemmhekk dokumenti jgħaddihom lill-bank tiegħu li dak li nsejħulu ir-remitting bank. Mela id-drawer li huwa l-exporter jgħaddi d-dokumenti kollha li għandu bżonn neċessarji l-importer li nsejħulu drawer biex jirtira x-xogħol mid-dwana flok jgħaddihom lilu direttament jgħaddihom lir-remitting bank li huwa il-bank tas-supplier, hemmhekk jagħtih instructions fejn jgħidlu ibgħat li dawk id-dokumenti għand il-bank ta' droji li nsejħulu il-collecting bank jew presenting bank fejn jgħidlu li d-dokumenti jiġu releasjati biss li droji kontra pagament. Hemmhekk ir-riskju qed jieħdu ħarira eżjed is-supplier għax jista' jagħti każ li id-droji li huwa l-importatur veru jirċivihom id-dokumenti għad il-bank tiegħu, però meta il-presenting bank iċempel jafża lill-importatur jgħidlu waslulek id-dokumenti. Jista' l-importatur jiddeċiedi li ma jmurx il-bank u jieħu id-dokumenti. Fejn hemmhekk is-supplier m'għandux garanzija ta' pagament. Qed jieħu riskju fuqu għas sempliċement li hu jkun ix-xipja, probabbli jkun manufactured il-goods tailor-made għad-droji għall-importatur, però id-droji jiddeċiedi għal xi raġuni jew oħra ma jkunx mar il-bank biex jieħu d-dokumenti. F'dan il-każ, mhux bħal l-ewwel każ fl-open account, f'dan il-każ fid-documentary collection għalmenu is-supplier għandu serħan il-moħħ li l-goods għadhom tiegħu għalfejn id-dokumenti m'għadhomx mhux qegħdin f'idejn l-importatur. Mbagħad għandek l-aħħar pagament li nsejħulu documentary credit jew kif inhu magħrufa letters of credit. X'ħafna nies jafu għal letter of credit. Eżattament. Mela bażikament x'inhi letter of credit fejn għandek iktar sekur
għal-parti involuti, għal-partiz involuti, l-aktar għall-esportatur li fil-letter of credit insejħulu beneficiary. Fejn hemmhekk għandu saraħan il-moħħ, il-beneficiary, l-exporter li xejnu jippreżenta setta dokumenti, hemmhekk l-issuing bank li huwa il-bank tal-importatur, tal-applicant, hemmhekk qed jagħti l-undertaking x'in jippreżenta dokumenti compliant ma' letter of credit, ma' terms and conditions tal-letters of credit, hemmhekk il-beneficiary ħajitħallas. Okay. Issa, ftit qabel semmejt l-advance payment u għadxi fisser, tista' tgħidilna forsi xi riski li wieħed li jista' jintaqa' magħhom meta jkun hemm dal-advance payment? Tajjeb, soqsija interessanti ħafna, għas-sempliċi raġuni li llum niltaqgħu ma' ħafna unfortunately fejn il-buyer, l-importatur, ikun bagħat il-flus minn qabel, però jew ma jirċevix ix-xogħol, jew ma jirċevix ix-xogħol fil-ħin, jew ma jirċevix ix-xogħol kollu jew jirċevi x-xogħol ħażin. Hemmhekk qed jieħu r-riskju kollu l-buyer. Mela hemmhekk jien ma nirrikomandax li jsir pagament minn qabel l-iktar u l-iktar meta ma jkunx hemm transazzjonijiet qabel bejn il-buyer bejn l-importer u l-exporter. Ma jkunx hemm dik ir-relazzjoni speċjali. Ekku, hemmhekk ikun bażikament qed jieħu riskju kollha fuq il-buyer fejn qed jgħaddi l-flus mingħajr ma jirċevi x-xogħol kif spjegaj. Jista' jagħti l-każ ukoll u unfortunately dan l-aħħar qed jiġru ħafna li għalkemm ikun jafu l-xulxin kemm il-buyer u kemm l-exporter, l-importer u l-exporter, jista' jagħti l-każ li xi ħadd unfortunately jħekkja l-email tas-supplier, il-buyer minn għalih li qed jikkomunika mas-supplier mentri jkun qed jikkomunika mal-hacker. Mela hemmhekk il-hacker ikun qed jilbes unfortunately iż-żarbun tal-genuine supplier fejn hemmhekk jibda jagħti instructions ġodda fejn għandu jirċievi l-flus. U l-pagament ikun mar għandu ġifieri. U l-pagament ikun mar għand Fake account. Ekku, ikun l-isem tal-kumpanija tkun l-istess bħal tas-supplier. Però l-bank details ikunu differenti. Mela inti bħala importer minn għalik trid tikkomunika mas-supplier, ben trid tkun qed tikkomunika ma' hacker li jkun iħekkja il-sistema tal-email tas-supplier. Periklu meta llum kważi kollox ba' email isir. Ekku, allura hemmhekk jien nirrikomanda jekk issir transazzjoni fejn l-advance payment qed jintuża fejn il-parti jkun jafu l-xulxin, anke jkun jafu l-parti l-xulxin. Hemmhekk għalkemm il-buyer dem qed jieħu r-riskju, nirrikomanda li qabel ma jagħmel il-pagament dejjem apparti l-email li l-email kif qed ngħidu jista' tiġi ħekkjata, iċempel l-supplier jibatlu any formal other mean of communication whereby fejn l-importatur ikun ċert li l-bank details li għandu tas-supplier huma l-korretti u mhumux ta' hackers account. Biex tipproteġi l-importatur, x'inhu huma d-dokumenti prinċipali li hemm bżonn għal meta jkun hemm letter of credit? Tajjeb. Dawk bażikament inti bħala importatur l-ġeħ taras li għandek hija li fil-letters of credit, documentary credits għandek li jekk is-supplier, il-beneficiary taħt il-letter of credit jippreżenta setta dokumenti tajbin, hemmhekk u il-bank tiegħu li huwa l-issuing bank ħajħallas. Jagħmel jiddebet għall-kont tal-applicant li huwa tal-importatur u jħallas. Mela hemmhekk irid jaċċerta ruħu l-importatur li hemmhekk jitlob is-setti ta' dokumenti li huwa għandu bżonn. Mela, l-ewwel ma jrid jagħmel jiċċekkja ma' customs clearance officers fejn hemmhekk jiċċekkja x'għandu bżonn biex hu jirtira x-xogħol. Pereżempju, jekk ix-xogħol ikun ġej mit-Turkija, għandu bżonn probabbli l-ATR. Kun ġej milli hu għandu bżonn UR1 jew it-T2L. Apparti minn hekk hu għandu bżonn ovvjament il-bill of lading. Bill of lading x'inhu huwa dokument negozjabbli, dokument of title fejn jekk ix-xogħol jiġi bil-vapur il-tadwana, il-customs officer jitolbu, il-shipping agent jitolbu li jippreżenta l-bill of lading biex ikun u jirtira x-xogħol. Having said that, to make sure li il-goods li qed jiġu xxipjati huma il-goods li huma as per commercial contract agreed bejn l-importatur u l-esportatur jista' jqabbad inspection company li hija tal-fiduċja tiegħu tal-importatur fejn hemmhekk l-inspection company tiċċekkja l-goods qabel ma x-xogħol jitla pereżempju jekk il-każ ta' vapur jiċċekkja x-xogħol hemmhekk. U hemmhekk għandu serħan il-moħħ li
ix-xogħol li qed jitaba huwa skont kif talabu taħt il-commercial contract. Issa fejn titħol letter ħankomplu fuq il-letter of credit jew il-garanzija. Nintaqgħu ġerment ma' klawżola stop. Xi tfisser eżatt u għalfejn hemm din il-klawżola? Din tara mill-lat tal-esportatur, ma l-esportatur huwa l-beneficiary ta' letter of credit jew kellha ta' garanzija. Fejn hemmhekk l-esportatur jew l-beneficiary irid jaċċerta ruħu li x'inhi jippreżenta s-setta dokumenti hemmhekk hu ħajitħallas. Issa, jekk inti letter of credit kif qiegħda maħruġa qed jitlob li wieħed mid-dokumenti, pereżempju, jrid ikun iffirmat mingħand l-applicant. What do I mean? Li inti jkollok pereżempju wieħed mid-dokumenti receipt of goods by the applicant. Mela inti bħala beneficjarju ta' letter of credit taf ix-shipjajt. Għandek id-dokumenti kollha, però dik il-receipt trid tiġi firmata mingħand l-applicant. Hemmhekk ovvjament inti qiegħed at the mercy tal-applicant biex hu jiffirmalek dak id-dokument u jkun qed jintilef l-iskop tal-letter of credit. Mela inti hemmhekk bħala beneficiary trid you have to make sure li id-terms and conditions tal-LC inti tista' timmithom li id-dokumenti li inti trid tippreżenta huma within your control u mhumiex qegħdin at the mercy tal-applicant. U apparti minn hekk, trid you have to make sure li wieħed mill-kondizzjonijiet, pereżempju li nsibuha ħafna fil-letters of credit, unfortunately, hija li bills of lading normalment joħorġu tlieta ix-xogħol ukoll għaddej jiġi xipjat bil-vapur. Hemmhekk waħda mill-bills of lading tiġi mitluba biex tintbagħat direttament lill-applicant. Hemmhekk fil-letter of credit hekk jgħidlek 2 out of 3 biex jiġu preżentati u waħda tibgħat direttament l-applicant, hemmhekk il-beneficiary jkun qed jitlef il-kontroll kollu tax-xogħol. Grazzi ħafna, Joe. Suġġett interessanti ferm għalkemm ftit tekniku forsi ma żgur kien ta' interess għal dawk li huma involuti f'xi negozju. Issa jmiss li nitkellmu ma' mistieden regolari tagħna Mark Vella biex naraw l-andament tas-swieq. Mark, nsellimlek mill-ġdid. Mark, kif kien l-andament tas-swieq internazzjonali matul din il-ġimgħa? Tista' tgħid li mill-bidu ta' Settembru law, is-swieq kienu f'territorju pożittiv, invarjabilment kważi swieq kollha l-kbar kienu pożittivi ħafna. Fil-fatt jekk inħarsu lejn l-Istati Uniti kellna t-tliet swieq primari, id-Dow Jones, in-Nasdaq u l-S&P 500 kollha jew il fuq minn 3% jew viċin, 3% żieda minn dak li kien fil-bidu ta' Settembru. Fil-fatt l-S&P 500 ukoll għalkemm il-darba kien viċin jew miss l-ogħla livelli qatt irreġistrati fir-records kemm ilu jeżisti dan l-indiċi. Jekk naraw lejn l-Ewropa l-istess kemm Pariġi u kemm Frankfurt it-tnejn li huma fil-każ ta' Pariġi fuq minn 3% fil-waqt li fi Frankfurt żieda ta' 4.5% wkoll matul dawn l-aħħar l-ewwel 13 ġurnata tax-xahar. Londra l-istess għalkemm bl-inkwiet politiku, gvern li numru ta' ħafna instabilità u numru ta' disgwid bejn mhux biss l-oppożizzjoni imma l-gvern imma anki internament bżieda ta' kważi 2%. L-istess il-Eurostoxx 50 li huwa fl-Ewropa l-ikbar 50 kumpanija bżieda tal-fuq minn 3.6% u anki jekk wieħed iħares lejn l-Asja, iċ-Ċina bżieda ta' 5%, kellna wkoll anki l-Ġappun in-Nikkei bżieda tal-fuq minn 6% fl-ewwel 13 ġurnata u din il-ġimgħa stess kellna t-Topix 100 Index fil-Ġappun li qiegħed fl-iktar livell li sa minn April li bdejna law. U hemm diversi fatturi, għandek il-fattur li xi kultant ikun hemm iktar il-fattur politiku jekk hu Trump fl-Istati Uniti u d-deċiżjonijiet tiegħu rigward il-gwerra li qed ngħidula ta' trade wars bejn sissa Trump u ċ-Ċina imma tista' teskala l pajjiżi oħrajn. Għandek is-sitwazzjoni fl-Ewropa fejn għandek diversi pajjiżi kellna sitwazzjoni wkoll instabbli fl-Italja li mbagħad tidher li sabet soluzzjoni temporanja, l-istess semmejna l-Ingilterra. Ġifieri għandek iktar political turmoil, inkwiet politiku milli sitwazzjoni ekonomika daqshekk ħażina. Min-naħa l-oħra wkoll kellna data kemm dak li huwa manifattura.
kemm għal data ekonomika oħra li ħarġet minn pajjiżi primarji bħal Ġermanja oħra li mhijiex daqshekk pożittiva daqskemm wieħed kien qed jistenna. Però minnaħa l-oħra swieq sissa matul dan ix-xahar Settembru huwa dejjem xahar nara kritiku għaliex normalment il-kriżijiet is-swieq f'Settembru jieħdu daqqa. Allura sissa l-ewwel nofs tax-xahar jidher li kien tajjeb. Mela, din il-ġimgħa kienet ukoll mistennija ħafna minħabba il-laqgħa tal-Bank Ċentrali Ewropew. X'ħareġ minn din il-laqgħa? Mario Draghi li issa nsemmu għal dawn l-aħħar 8 snin wasal fl-aħħar tat-terminu tiegħu, issa minn l-aħħar li jmissu tax-xahar li ġej dik ta' Ottubru mbagħad minn Novembru jibda terminu ġdid għal Christine Lagarde. Kif kien mistenni il-Bank Ċentrali tal-Ewropa niżżel ir-rati tal-interessi minn minus 0.4% għal minus 0.5%, però ukoll reġa attiva dak li konna ngħidu l-quantitative easing illi konna suppost spiċċajna minnu sal-aħħar tas-sena li għaddiet imma 8 xhur wara dan reġa ġie attivat. Fil-fatt ħajibda propjament mhux minn l-ewwel ma ħajibda mill-ewwel ta' Novembru fejn il-Banek Ċentrali Ewropej ħajibdew madwar 20 biljun euro fix-xahar jixtru lura dawk il-bonds ħafna minnhom ikunu long dated u jerġgħu jinġettaw flus fl-ekonomiji fl-Ewropa. Din kienet naqra sitwazzjoni li kienet naqra kontroversjali internament għaliex kien hemm min qal ejja nħalluha bħala arma nżommuha kif ngħidu aħna l-Maltin fil-komma forsi jekk ikun hemm xi problemi li jistgħu jinqalgħu wara l-Brexit jekk fil-31 ta' Ottubru l-Ingilterra tiddeċidi tagħmel hard Brexit. Però Draghi so antiċipa ftit u kulħadd kienet jgħid imma Draghi sakemm jibqgħu minn ta' wara jiddeċidi imma antiċipa dak li forsi kien mistenni u ma kienx daqshekk mistenni. Skont ma qal meta ġie mistoqsi u qal li għalkemm kien hemm xi ftit illi ħolqu dan l-argument, però unanimament invarjabilment il-maġġoranza qablu ma' din id-deċiżjoni tiegħu. U qal we still think the probability of recession for the euro area is small but it's gone up. Ġifieri xorta hemm il-ħsieb l-euro area, l-eurozone area partikolarment tidħol f'riċessjoni għadhom hemmhekk imma qed jantiċipa biex din ma naslux għalija. Semmejt aċċennajt tal-Brexit, soltu dejjem fl-aħbarijiet, domina l-ħin kollu, x'impatt kellhom l-aħħar żviluppi fuq l-isterlina? Il-munita sterlina qiegħda tiġi affettwata sa mill-ewwel ġurnata meta kien hemm il-vot fuq il-Brexit minn hemmhekk law l-issues politiċi li rajna gvern jaqa' jinbidel tmur għall-elezzjoni biex suppost isaħħaħ il-sitwazzjoni fil-Parlament u tiggrava iktar milli tissaħħaħ, jerġa' jinbidel il-leadership kontroversjali u differenti minn ta' qabel. Ġifieri l-istellina tkun volatili ħafna u qed tkun volatili għal raġunijiet politiċi iktar milli raġunijiet ekonomiċi u dik it-tikx tifhem li jista' jkun hemm opportunitajiet. L-istellina hija floating rate, allura għandek id-demand u supply u bħal kollox iktar ma jkun hemm aħbarijiet li jistgħu jaħsbu li tkun negattiva fuq l-ekonomija tal-Ingilterra. Temporanjament din ħadd iddajjef. L-impatt tagħha jkun iktar fuq min għandu l-isterlina, partikolarment Ingliżi daw ħafna expats ikunu pensjonanti jgħodu Spanja, l-Portugal, Malta stess, illi daw jirċivu l-pensjoni tagħhom fil-isterlina, ovvjament meta jiġu biex jikkonvertuhom euro jew dollars qed jieħdu inqas milli kienu jieħdu forsi 4-5 snin ilu. Però dik is-sitwazzjoni nista' ma tkunx għal dejjem. Imma milli jidher li jiddependi issa x'ħajamel il-Gvern Ingliż fid-diskussjonijiet jekk hemm diskussjonijiet mal-Ewropa u s-sitwazzjoni kif ħadd iżvolġi fix-xhur li ġejjin. Però li huwa żgur illi fis-snin li ġejjin il-volatilità fil-munita sterlina ħatibqa' hemm. Naqilbu ftit fuq is-suq lokali, Mark, u naraw forsi tgħidilna kif mar is-suq fl-ewwel ġimgħa ta' f'din il-ġimgħa. Din l-aħħar ġimgħa. Fil-fatt l-indiċi tal-Borża ta' Malta għalkemm kellna 11 l-isma li tilfu fil-valur 7 li gwadanjaw u 2 li baqgħu fejn kienu, xorta rreġistra tisħiħ ta' 0.78% biex fil-fatt tagħlaq fil-livell ta' 9,907.622.
Jekk nibdew b'dawk l-iktar li kienu f'territorju pożittiv, insibu il-Bank of Valletta li żied b'ċentesmu għal euro 14 ċentesmu. Kellna l-Global Capital fejn rajna żieda ta' 5 ċentesmi. Il-MedServ ukoll żieda ta' 5 ċentesmi biex għalaq fil-livell ta' euro 25 ċentesmu. Żieda tajba ta' 5.41% għall-isma tal-Malta International Airport li issa missew il-prezz ta' 7 euro u 80 ċentesmu. L-istess Siemens Parsons Ċisk li issa l-prezz tagħhom għalaq fil-livell ta' 11 euro għal kull sem, fil-fatt dik żieda ta' 6.8%, kellna wkoll Arestu li żdiedu 2 ċentesmu u anki l-PG bżieda ta' 3 ċentesmi. F'territorju negattiv kellna l-Finbank illi tilef 3 ċentesmi ta' dollar Amerikan, kellna wkoll l-HSBC bitnaqqis ta' ċentesmu, il-Grand Harbour Marina li tilfu 3 ċentesmi, il-Midi ukoll b'telf ta' 5 millesmi, il-Mali ta' Investments ukoll naqis ta' 1.16%, però kif qed qabel dawk li kienu għalkemm kien hemm iktar numri f'dawk li kienu negattivi, dawk li kienu f'territorju pożittiv kemm għax kumpaniji partikolarment bħalma għandek il-Malta International Airport u l-Bank of Valletta li għandhom weighting qawwi fuq l-indiċi effettwaw il-suq b'mod pożittiv. Mark, xtaqt li naċċennaw ftit tar-riżultati finanzjarji li ħarġu xi kumpaniji u fil-fatt il-kumpanija International Hotel Investments ħabbret ir-riżultati tagħha l-ewwel 6 xhur ħabbret il-kumpanija. Dal-perjodu Awwissu Settembru jkun attiv ħafna għall-interim, ikunu sa Ġunju ħafna minnu. L-IHI ħabbret profitt wara t-taxxa ta' 3.7 miljun euro, żieda fuq 3.3 miljuni li kienu ħabbru fl-2018 u dan kien ġej primarjament minn żewġ areas għandek żieda minħabba l-operat tal-hotel f'Londra illi qed iħalli impatt pożittiv fuq il-profitti tal-kumpanija, min-naħa l-oħra wkoll kellhom diffikultajiet fl-operations, fl-operazzjoni tal-Tripli illi ovvjament minn April lawra ġaqam ħafna disgwid fil-Libja u dik qiegħda xi ftit jewwies tpatti għat-tajjeb tal-oħrajn. Però meta wieħed jara komplessivament, il-kumpanija għandha proġetti kbar anke li tixtri hotels oħrajn bħal Moscow u areas oħrajn u jidher li l-futur huwa tajjeb. Kumpanija oħra il-PG PLC wkoll ħabbret il-riżultati finanzjarji tagħha u ħabbret profitt ta' 11.9 miljun. X'ħabbret iktar il-kumpanija? Daka il-profitt qabel it-taxxa kien ta' kważi 12 miljun, 11.98, żieda minn fuq 11 miljun li kienu reġistraw is-sena li għaddiet, li d-dividend ukoll li ħallsu din is-sena ħajkun jammonta għal 4.5 miljun, ġifieri f'dan is-sitt xhur u fis-sitt xhur ta' qabel. Il-PG ukoll ħabbret il-pjanijiet tagħha għal żvilupp li għandha ta' proprjetajiet oħrajn, kemm fejn hemm il-pama tal-Mosta, fejn hemmhekk ukoll hemm pjanijiet li jsir taħt l-art jkompli jikber l-erja tas supermarket, ukoll proprjetà li daw kienu akkwistaw xi snin ilu ġewwa bejn Ħalqormi u l-Ħamrun, erja li qed tiżviluppa ħafna u daw qed jaraw qed jistennew il-pjanijiet min-naħa tal-perimeter tal-erja li tista' tinbena u mbagħad ħajaraw x'tip ta' żvilupp jista' jsir hemmhekk. Din hija kumpanija li hija bbażat iktar fuq proprjetà, għandek anki meta wieħed iqis li matul din is-sena wieħed mill-ikbar revenue streams tagħhom Zara Homes u Zara ta' taslima illi kien magħluq għal ċertu perjodu imma l-operat ta' areas oħrajn patta għal nuqqas minn dik l-erja li issa fil-xhur li ġejjin ovvjament dak ħajibda wkoll iħalli l-frott fir-riżultati. Grazzi ħafna Mark, sfortunatament ma lħaqniex diskutejna l-kumpaniji kollha li ħabbru r-riżultati tagħhom għax il-ħin jgħaddi ħafna malajr. Nkomplu programm ieħor. Nirringrazzjak ħafna, nirringrazzja lilek Joe, grazzi ħafna tal-ħin tagħkom. Bekk wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek minnaħa tiegħi. Nixtieq bħal dejjem nagħmel ringrazzjamenti tiegħi primarjament lill-producers tal-programm New Age Media, lill-sponsors tiegħi, lill-crew tekniku ta' Net Television u speċjalment lilkom li dejjem isseguna. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Insellmilkom.